Il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela ħabbar li nhar il-ġimgħa sa titnieda l-Viżjoni Malta 2050. Dr. Abela ħabbar dan f'diskussjoni maż-żgħażagħ u bis-sem ta' martu Dr. Lidja Abela bit-tema I'm for Good Politics imxandra fuq l-istazzjonijiet One. Il-Prim Ministru Abela qal li l-Viżjoni Malta 2050 issa tkun qed tfisser bidliet tanġibbli settur għal poplu Malti wawċi. In-nota li tnedija tagħha sa segwi dik tar-riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir u tal-5 proġetti ta' natura ambjentali. Id-diskussjoni trattat diversi temi dwar l-edukazzjoni. Dr. Abela qal li kif imħabbar fil-budget li għadda din il-ġimgħa sa tingħata żieda ta' 15% fl-istipendji u li minna issa jibbenefikaw 17,000 żagħżugħ u żagħżugħa. Ġiet indirizzata wkoll is-saħħa mentali li Dr. Abela qal li l-Gvern qed jagħtiha priorità kbira. Istqar li t-tender għal Dipartiment tal-Emerġenza akbar u Sptar tal-Psikjatrija issa jiġi aġġudikat fil-ġimgħat li ġejjin. Fl-istess waqt iddikjara li sa jissok taw it-taħdidiet dwar jekk l-Isptar Monte Carmeli għandux jintuża bħala faċilità fil-każijiet li jeħtieġu pazjenti rikoverati fit-tul. Dwar l-impjiegi, Dr. Abela qal li jekk kien hemm suċċess ewlieni ta' Gvern Laburista kien il-ħolqien tax-xogħol. Innota li l-pajjiż illum jiftaħar b'rekord baxx ta' qatt u b'ekonomija li ġġenerat ħafna opportunitajiet tax-xogħol. Irrimarka li bħalissa impjieg minn kull 5 u fis-settur professjonali. Wera l-fema li l-pajjiż irnexxielu jsaħħaħ b'mod qawwi is-suq tax-xogħol permezz tal-investiment fl-edukazzjoni. Mistoqsi dwar ir-remote working stqar li kruċjali f'kull inizjattiva huwa tisħiħ fil-produttività. Qalli jemmen fih u fissru bħala kruċjali fid-dinja tal-lum u qalli jekk dan ikollu salvagwardji mibnija fih jista' anke jwassal biex il-produttività tiġi inċentivata pożittivament. Dwar il-proprjetà innota b'sodisfazzjon li r-rata ta' persuni li huma sedin ta' darhom inkluż żgħażagħ tisboq 82%. Semma l-kunċett tal-housing affordabbli u elenka l-għajnuniet li fissirhom bħala b'saħħithom u stqar li jeħtieġ ikomplu jingħataw priorità. Id-diskussjoni trattat anki l-isport li Dr. Abela fissru bħala ċentrali għal qabża li jmiss għat-titjib fil-kwalità tal-ħajja. Staqsa jekk fil-kurrikulu tal-iskejjel għandux jiddaħħal is-suġġett tan-nutrizzjoni għax qal li nutrizzjoni sana tbedek minn episodji negattivi ta' saħħa u tagħtik aktar enerġija u motivazzjoni. Dr. Abela qal li dak kollu diskuss jista' jitwettaq għax il-finanzi tal-pajjiż huma b'saħħithom u għax l-ekonomija tal-pajjiż qed tiġġenera l-ġid. Temm jgħid li l-Partit Laburista u l-uniku moviment li kapaċi jagħti soluzzjonijiet għal dawn ir-realtajiet. Temm jinnota sens ċiviku b'saħħtu għal biż-żgħażagħ u qal li din ir-rieda li tinġib ir-riforma timlih b'kuraġġ lil ġejjieni ta' pajjiżna u sabiħ.